Irridu li dan il-post tal-Ex Malta Shipbuilding nagħmluh opportunità fejn jinħolqu aktar impjiegi u nkabbru it-taħriġ għaż-żgħażagħ. B'dan il-mod sqar il-Prim Ministru Joseph Muscat il-post tal-Malta Shipbuilding se jkun qed jiġi trasformat. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-ħidma li saret f'dawn l-ewwel xhur tal-Gvern li għażel li joħroġ espressjoni interess għall post tal-Ex Shipbuilding. Tkellem dwar il-qagħda strateġika ta' dan il-post li kien fattur ewlieni li ħoloq interess kbir fl-investituri barranin. Fakkar kif din kienet parti mill-programm elettorali tal-Gvern, u għalhekk il-Gvern ħass il-bżonn li jażel il-post tal-Ex Shipbuilding minħabba l-potenzjal li permezz tal-Maritime Hub jinħolqu mijiet impjiegi. B'dan il-mod mhux biss se jikber ix-xogħol iżda se terġa' tingħata ħajja l-isnajja relatata mal-qasam li ntilfet għal snin twal. Intant kienu bosta nies mill-pubbliku li għamlu l-intervent tagħhom fejn fost oħrajn tkellmu dwar inċentivi u miżuri li għamel il-Gvern. Uħud waslu tħassib tagħhom dwar il-fatt li qed hawn burokrazija żejda li qed ixxekkel lin-negozju. Għal dan il-Prim Ministru qabbel il-burokrazija ma ħajta l-konkos, iżda qal li isir dak kollu possibbli biex din titnaqqas. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li fil-jiem li ġejjin se jkunu mħabbra dettalji li għandhom imwasslu biex ikun assigurat ix-xogħol tal-ħaddiema tal-Ene Malta. Tkellem ukoll dwar il-qasam tas-saħħa u kif qed issir ħidma sabiex isiru operazzjonijiet ta' ġurnata fiċ-ċentri tas-saħħa bħala parti mill-pjan sabiex inaqqas in-numru ta' pazjenti fl-isptar Mater Dei.